Din is-sena d-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem f'Malta għala deċenju ta' ħidma biex l-ugwaljanza u d-drittijiet tal-bniedem ikunu mensuġa f'kull aspett tas-soċjetà. F'konferenza tal-aħbarijiet id-Direttur tad-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem, Clayton Merċieqa, qal li minkejja li għadda minn diversi bidliet amministrattivi, il-missjoni tad-Direttorat baqgħet l-istess. Ma TVM News huwa semma wħud mill-ikbar kisbiet f'dawn l-10 snin, fosthom bit-tnedija tal-Istrateġija Nazzjonali kontra r-Razziżmu u l-kriminalizzazzjoni taż-żwieġ ta' minuri. Iva d-Direttorat ħadem ħafna fejn tidħol liġijiet tal-gwaljanza kemm għal koppji tal-istess sess, kemm għal dawk li jixtiequ jirrikonoxxu l-ġeneru li jgħixu bih. Fl-aħħar mill-aħħar Malta vera titqies bħala pajjiż li huwa inklusiv u igwali għal kulħadd. U bekk l-aspirazzjonijiet tagħna huwa li l-kultura tinbidel b'tali mod, il-kultura Maltija tkun dik li tirrifletti l-ugwaljanza għal kulħadd, ir-rispett u d-dinjità għal kull bniedem. Fid-diskors tagħha s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg qalet li dan il-progress sar frott sforz kollettiv u li qalet kif bis-saħħa ta' gvern riformista sar deċenju ta' ħidma illi sejħet bla qiegħda. Però anke fl-indiċ tal-ugwaljanza li għall-ewwel darba inkluż il-ħidma tal-vjolenza domestika wera kif is-sitwazzjoni f'Malta hija ferm aħjar mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Għaldaqstant aħna gburin dan it-track record u d-direttorat ser ikompli jaħdem sabiex dejjem nilħu il-milja tagħna u l-istrateġiji li nkunu qed naħdmu fuqhom. Matul din l-istess konferenza tnieda ktieb li elenka dan il-vjaġġ u l-ħidma kollettiva.